Dr. Bernard Grech, grazzi tal-liltqajt l-istedina tagħna. Ilek sena kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni. Ikollok tajt ħaġa waħda li rnexxielek tagħmel ftit sena, ħaġa ta' suċċess. X'issemmi? Ħaġa nirringrazzjak ħafna illi anke għamiltuna din l-istedina pjaċir dejjem tiegħi illi nwieġeb anke domandi tagħkom. Hemm jaħseb illi kien hemm diversi. Kollok tażel waħda. Li kien nażel waħda naħseb li aktar ħaġa li nexxielna u nexxieli illi nġib aktar armonija fil-partit. Ġifieri nġib aktar anke armonija mhux biss bejn il-persuni imma anke fid-diskors, imma anke fil-messaġġ. Ew allura naħseb illi qegħdin fuq it-triq illi tista' tiegħu l-opportunità li nikkomunikaw aħjar anke ma' nies. U ħaġa li ma rnexxielekx tagħmel? Qatt ma rnexxielix ovvjament nagħlaq il-gap. U anka nissupra l-Partit Laburista, però dak huwa l-pjan tiegħi wara nkompli naħdem kuljum jien u t-tim kollu tiegħi flimkien ma' deputati u kandidati kollha. Dik hija waħda mill-problema ewlenija saċ tal-PN dal-ħin li sugu jiġifieri l-fiduċja tan-nies skont is-sondaġġi għadu ma wasalx. Jekk tara s-sondaġġi ta' meta l-ħaqt kap u l-sondaġġi tissa, pressa poko l-istess jekk mhux terġa' jiġifieri. ċet jiġri il-ħala n-nis muġġejn? Ħaġa minna avanzi, pero... Il-fiduċja tija, meta ngħidu illi s-sugu jonkella l-fiduċja tan-nies, naħseb illi n-nies għadna maħniex qegħdin naslu għandhom biżejjed u allura kif qed lek l-ewwel parti li nikkomunikaw aħjar qegħdin nilħuha li naslu mbagħad b'dak il-messaġġ għadna maħniex qegħdin naslu biżejjed. Bla dubju qed jiġru ħafna affarijiet anke fil-pajjiż għandna ħafna sfidi u anke limitazzjonijiet li mhumiex neċessarjament limitazzjoni ġejjin minn għandna, imma anke kif taf inti l-xandir nazzjonali huwa maħkum mill-Gvern Laburista maħkum minn Kastilja li ma jħallix l-aħbar tagħna tasal kif suppost għand in-nies, però ma jfissirx illi aħna ma nistgħux nagħmlu iktar biex naslu. Imma ejja ngħidu kif inhija x'inti alla volja ħana jgħidu jekk huwa maħkum il-xandir. Inti bħala Bernard Grech, xorta aktar qed tidher quddiem in-nies milli kont qabel ma kont kap tal-Partit Nazzjonalista, imma l-fiduċja fik, skont is-sondaġġi bħala Prim Ministru, naqset. Ismani, li tidher biss mhux biżejjed, imma li l-messaġġ tiegħek jasal u jasal kif suppost u jasal regolarment, dik tagħmel differenza. Tħoss li tirċievi messaġġi jew sens illi xi kultant titkellmu b'sens kważi ta' arroganza? Bħala partit, ta' entitlement, rather. Jien ma naħseb, l-ħaġa mhux hekk, żgur mhux il-każ qed nitkellmu b'mod arroganti, anzi, aħna umli biżejjed li nifhmu li m'għandix is-soluzzjonijiet kollha li ngħidha b'mod ċar sa mill-ewwel ġurnata, anzi anke qabel ma sirt kap tal-partit, illi jekk iridu nimxu l-quddiem bħala partit, anke jien bħala individwu politiku, qed nibgħat messaġġ ċar li jien m'għandix is-soluzzjonijiet kollha u għalhekk. Il-politika tagħna, l-politika tiegħi qed nibniha b'konsultazzjoni wiesa ma' ħafna setturi, ma' ħafna nies, ma' esperti, ma' nies li għaddejjin minn diffikultajiet, però wkoll fil-clusters tagħna ma' attivisti ma' wkoll esperti li qegħdin jaħdmu biex inkunu nistgħu nibnu din il-politika. L-arroganza toħroġ mill-persuni li jaħsbu li jafu kollox. Dawk li ma jikkonsultawx kif sfortunatament qed jagħmel dal-Gvern fuq diversi issues. Ħanna qed insaqsik fuq das-sens ta' entitlement għax inti mingħajrija kien kunsil ġenerali tkellim f'għawdex. U f'dak il-diskors inti għadt il-PN huwa l-unika triq tal-bidla jekk minn tixri saqrib il-Partit Nazzjonalista minn tixettejn biex iġib il-bidla. Jiġifieri ngħidlina attivisti eżempju. Dawn mhumiex jgħinu biex iġibu l-bidla politiċi ta' partiti terzi jew kandidati indipendenti, dawn mhumiex jgħinu biex iġibu l-bidla. Dak il-messaġġ il-PN biss qed iġib il-bidla. Dak il-messaġġ li tim ftiegħem li fl-aħħar mill-aħħar inti f'dan il-pajjiż biex inti jkollok gvern. Irid ikollok għażla ta' maġġoranza. Ma' allura jnunkli jkollok mit NGO, mit soċjetà ċivili, mit pressure group illi huma tajbin qed jagħmlu ħafna xogħol, li jekk ovvjament hemm mhux se jkollhom rappreżentanza fil-Partit Nazzjonalista. Li qed ngħid ilha anzi huwa qed niftaħ il-partit bħala veikolu u dak huwa l-messaġġ u allura tajjeb il-messaġġ ma naqlawx il-barrem il-kuntest fejn qed ngħid il-Partit Nazzjonalista rridu u qed nagħmlu veikolu fejn kull min anke jekk mhux, forsi anke tikkuota f'diskors tiegħek fejn qed anke jekk inti m'intix nazzjonalist, anke jekk inti ma trix tkun nazzjonalist, irridek tgħin lill-Partit Nazzjonalista mhux għax aħna għandna x'inti titolament, anzi
etnajlek lest li naċċettak li tibqa b'fehma differenti. M'għandi bżonnok, u allura dik hija sens kbir ta' umiltà, sens kbir anka li jien qed nafda u jiena qed nikkonsidra li inti kapaċi li tiġi u tgħin lill-Partit Nazzjonalista biex ikun gvern alternattiv. Da tip ta' diskors kien jgħidu Joseph Muscat qabel ma tela fil-gvern, kien jitkellem fuq moviment ta' kien żmien, kien jgħajjat lin-nazzjonalisti, kien jgħid il-bibin miftuħin, eċetera, eċetera. Nafu kif spiċċa dik l-istorja. In-nies il-għal għandhom jemnu li jilek meta tgħid l-istess diskors imma bil-maqlu. Sfortunatament dak huwa ħsara kbira li Joseph Muscat għamel il-pajjiżna u l-politika. Illi minħabba li għamel ħsara kbira u uża l-politika biss biex igawdi u sħabu, sfortunatament issa kif jgħid il-Malti. Il-kelb il-mismut kull il-ma jaħsbu misħun. U dik hija forsi l-sfida u l-opportunità li jankandijin bħala kap ta' dan il-partit, bħala kap ta' l-oppozizjoni, nikkonvinċi n-nies li mhux veru l-politiċi huma kollha korrotti, mhux veru li l-politiċi qegħdin hemmhekk biss biex ħaxnu bujthom jew għax jaqbilhom, minn nista' nassigurak li hemm politiċi f'issem x'naħat tal-Kamra li għandhom intenzjonijiet ġenwini li jridu jagħmlu dal-pajjiż aħjar. Però r-riżultat huwa ċar li fil-Partit Laburista il-grupp Laburista, kull meta ġi biex jivvota fuq issues importanti biex jisfiduċja għal xi ħadd li jagħmel ħsara għall-pajjiż, spiċċa għażel lil dak il-persuna u mhux lill-pajjiż. U għalhekk allura sfortunatament minkejja l-intenzjonijiet ġenwini qed jibgħat messaġġ li nippreferi nagħżel il-ħsar, nippreferi nagħżel il-korruzzjoni. Mentri aħna qegħdin ngħidu isma', aħna għandna difetti bħal kulħadd, aħna għandna nuqqasijiet bħal kulħadd, però għandna ħaġa waħda li taqadna li ma nebda rabta maħat li dan il-pajjiż fortunatament fl-aħħar b'dawn l-aħħar snin ħataf diversi modi. Aħna rridu jiena rrid u qed inkompli naħdem biex dan il-partit ikun meħlus minn kull kontroll li jista' ikun hemm fil-politika. X'garanzija tista' tagħti inti li l-PN mhuwiex maħkum minn negozjanti l-gvern? Ħaġa, raġel damu distinzjoni importanti ħafna. Għaliex jiena nafx qed tipprova tgħid, però naħseb li l-midja għandu obbligu wkoll, jiena għandi obbligu ħafna iktar. Illi ma nibqgħux nitfgħu kutra perikoluża sewda fuq kull min qiegħed fin-negozju. Jiena nemmen f'dal pajjiż li hawn ħafna persuni li qiegħdin fin-negozju, ħafna nisa, ħafna irġiel, ħafna familji illi huma ġenwin, li huma tajbin u li jridu jaslu biss billi kollhom il-level playing field. Però mbagħad hawn ftit kif hawn f'kull professjoni, kif forsi hawn anke fuq postijiet tax-xogħol differenti li jabbużaw. U dawk qed jitfgħu dell-ikraħ fuq il-kumplament. Għalli nista' nassigurak l-ewwel ħaġa importanti ħafna mela ċara li l-Partit Nazzjonista mhuwiex maħkum u mhux se nħallih qatt ikun maħkum minn ebda persuna mhux minn businesses il-kbar, għax hekk qed tikkategorizzhom li kollha ħżiena. Minn ebda persuna jew persuni li jridu biss jħaxnu bwiethom għal skapitu ta' ħafna u ħafna luf ta' Maltin u Awċin. Da mhux diskors faċli. Da mhux diskors biru huwa periklu ikbar għall-partit. Da mhuwiex diskors. Min shopkeeper? Mhux diskors faċli li tgħidu. Aħna llum għandna kampanja ġbir ta' fondi, għandna maratona. Ħankun qegħdin niġbru flus b'mod trasparenti mingħand in-nies biex aħna nkun qegħdin insaħħu dejjem kif jagħmel kulħadd, kif jagħmel partit il-finanzi tal-partit. Meta jien nitkellem dan il-mod, meta jien nibgħat messaġġ ċar li ma rrid inħalli lil ħadd li għandu intenzjoni ħżiena jaħkem il-Partit Nazzjonista. Qed ngħidlu isma' qed tiniex flus. Tajjeb. U allura qed ngħidlu wkoll jekk trid inti tħammeġ, jekk trid taħtaf, mur mal-Partit Laburista tiġix miegħi. Mhux diskors faċli li nagħmlu, però lest li nagħmlu u se nibqa' nagħmlu kull meta ikollu l-opportunità. U allura iva, meta inti tgħid illi ma taħsibx illi jista' jkun ta' periklu li jkun hemm businesses kbar nerġa' ngħidlek. Huwa ta' periklu li jkun hemm ftit persuni li huma persuni li jaħsbu li bil-flus jistgħu jixtru lil kulħadd li nagħtihom l-opportunità jew iċ-ċans jew li jixtru lili jew li jixtru lill-Partit Nazzjonalista. Sandro qed tkuti qalilna li l-partiti jittalbu għall-flus dejjem idejquhom għad-donazzjonijiet. Huwa vera? Huwa minnu illi jidher li kien hemm politiċi li jkellmu lil diversi businesses, però meta inti tpoġġi Sandro qed tkuti fl-istess sentenza ta' dak li għadni kif qed. Donna qed poġġi fl-istess keffa. Għalilna, għalilna, li jgħajjewhom. Essenzjalment, ma x'kienx il-kelma eżatta, però bażikament biex jiffittaw. Biex inkunu fer, mhux biss ma Sandro qed tkuti, però ma kull min qiegħed fin-negozju. Naħseb illi għandu jkun hemm
dialogu normali, jina xa ħati għagħi fuq Facebook jikellim, njanka ma nafux minn għadam. Niprofa nara kif nikkomunika miegħu naraw kif nistgħu ngħinu lill-persuna. Mhux Facebook biss, manka WhatsApp, manka modi oħrajn. U dak huwa dmir tagħna bħala politiċi across the board. Minni għal kull attivisti li hemm fil-partit. Meta Sandro qed tkuti wkoll jagħmel kuntatt ma' xi ħadd minna. Naraw naqra kif nistgħu ntejbu l-qagħda wkoll tal-iżviluppi. Biex inkun ċar Sandro qed tkuti kien qed jitkellem on behalf of the MDA, mhux bħala Sandro qed tkuti. Anke jkun hemm xi ħadd mill-MDA, anke ltqajna mal-MDA uffiċjalment imma nkun uffiċjalment għaliex aħna nobligu li nisimgħu. U din il-blanket li nippruvaw nitfgħu fuq il-xogħol politiku li qisu hemm xi ħadma x'imkien, nista' nassigurak li miegħi din il-ħadma ma ssirx. Però jekk inti għandek idea kemm jekk inti Sandro qed tkuti, kemm jekk inti minn fil-pajjiż, jekk inti għandek idea, jekk inti għandek suġġeriment, jekk inti għandek kritika, jien nilqaħħa u nara kif nista' dik il-kritika dak is-suġġeriment nużaha vantaġġ mhux biss tal-partit imma tal-pajjiż. Ma taħsibx però li dil-kutra, li semmejt il-kutra. Tifhem il-għala edem, fil-sens li mem trasparenza ftit li xejn hemm fuq dak li qed jagħmlu l-politiċi meta ma jkunx hemm il-kamera qed tidher. Jiġifieri ħana ħodlok intervist oħra li għamilla, Joseph Portelli, għalilna li ikellem il-politiċi biex iħaffef il-proċess. U għalna wkoll li kellem l-oppożizzjoni biex ikun ċert li mhux se jopponu xi proġett qabel ma jħorġu ħalli jkun jista' jifhem xi tkun il-pożizzjoni tagħhom. Lilek ikellmek Joseph Portelli. Joseph Portelli, Joseph Portelli qatt ma ġie l-uffiċċju tiegħi, qatt ma l-student u laqgħa ġie ħlief meta ġie bħala president tal-ħamu Spartans biex uf li mkien ma' 50 ruħ oħra juru it-tazza li rapportazza tal-ligu jiena bħala sportiv Malti u bħala politiku fraħt magħhom. Ma taħsibx li hemm bżonn iktar trasparenza? Naħseb iva, naħseb dejjem nistgħu nagħmlu aħjar, dejjem nistgħu nkunu aktar trasparenti u fil-fatt fuq dan il-punt kien hemm il-Chamber of Commerce li għamlet suġġeriment tajjeb ħafna li għandu jkun hemm reġistru tal-lobbies iva biex anke meta inti tavviċina ministru tavviċina anke Prim Ministru jew Kastilja jkun hemm uffiċjalment min qiegħed jersaq warxiex u naħseb li dik hija suġġeriment tajjeb u aħna fil-fatt diġà ddikjarajna u pronunzjajna għandna aħna favorija. Il-Prim Ministru tkellem dwar ħtieġa jew jixtieq jara xi forma ta' riformat elettorali. Ma tantx ta' ħilt x'qed jaħseb, però fetaħ dak il-bieb. Inti x'idirlek fuq? Nieħu pjaċir nara li l-Prim Ministru fl-aħħar qiegħed jagħti każ dak li konna qegħdin ngħidu aħna li f'dan il-pajjiż għandna bżonn bis-serjetà nirriformaw mhux biss il-distretti milli jidher semma distretti imma wkoll għandna bżonn riforma aktar biss u ħanilek għalfejn. Dan il-pajjiż, Bertrand, ma nafx jekk tindunax, jekk tirrealizzax, u tajjeb li nirrifletti fuq dan, għandna speċjalisti fil-qalb, għandna speċjalisti fil-qasam tal-servizzi franzjari, għandna speċjalisti f'kull qasam, anke mekkanik illum kważi speċjalizzari fuq tip ta' karozzi, jekk ikun mekkanik vera mfittex. Ma mbagħad il-politiċi tagħna nippretendu li jista' jkollok politiċi fuq naħa waħda fl-oppożizzjoni li jibqgħu filgħodu jaħdmu u mbagħad wara nofsinhar imorru erba sigħat il-Parlament u jiltaqgħu mal-kostitwenti u jippreparaw il-policies u titkellem fuq full-time MPs jiġifieri. Allura naħseb li meta nitkellmu fuq riforma elettorali jekk iridu nkunu verament serji hemm bżonn li naraw riforma sħiħa, riforma aggressiva u allura mhux biss finanzjament tal-partiti importanti ħafna nkomplu naħu d-dellijiet illi inti semmejt u allura nkunu nistgħu wkoll ikollna persuni illi jekk jażlu jkunu anke politiċi part-time għax inlaqqas irrid illi ntellef l-opportunità għal xi ħadd li jixtieq ikompli l-professjoni tiegħu jew ix-xogħol tiegħu u ma jidħolx fil-politika għax bil-fors irid ikun professjonali, però għandna bżonn ukoll backup. Kif jista' jkun f'dan il-pajjiż? Il-kap tal-oppożizzjoni fl-2021 pajjiż modern fl-aqwa żmien il-kap tal-oppożizzjoni kull ma għandu mħallas mill-istat huwa driver. Ma jidhirlek x'li hija redikola meta n-naħa l-oħra ara x'in equality of arms. In-naħa l-oħra għandek 28 ministru li għandhom il-konsulenti tagħhom, li għandhom l-istaff tagħhom, inklużi Prim Ministru. Biex nismek sew, inti ma tix full-time MPs, it's part-time MPs with a backup administrative staff. Jiena rrid li jkun hemm l-opportunità full-time MPs, manka wkoll part-time MPs, jekk kun hemm ħalli nagħti l-opportunità kif ġa spjegajtlek, imma importanti ħafna jkollok il-backup staff. Li inti jkollok iċ-ċans, jkollok il-fondi li jekk għandek bżonn inti tħallas espert, għaliex jien bil-forsi nittallab
Il-dak jew il-liħor biex jagħti l-opinjoni tiegħu jagħmel rapport. U allura sabiħa għax ikun hemm ħafna nies volontira li jgħinuna, imma inti bil-flus imbagħad tkun tista' tmur għand l-aqwa nies ħalli inti tkun verament ikollok anke l-aqwa konsulenza possibbli. Ma jfissirx li m'għandniex l-aqwa konsulenti, għandna wkoll għax għandna ħafna volontira f'dan is-sens, imma kif diġà qed ikollok iċ-ċans li anke tqabbad backup staff biex anke jgħinuk iktar tifformula l-politika. Dak il-funding ikun ring-fenced biex ma jistax jintmiss mill-gvern. Imma ejjew naraw li konna riforma elettorali bis-serjetà, però f'din ir-riforma li tkun hemm imbagħad riforma bis-serjetà anke tax-xandir nazzjonali. Ma jistax ikun li dan ix-xandir nazzjonali jibqa' dipartiment tal-gvern iżu dipartiment ta' ministru. Allora l-ministru jiddeċidu jikkontrolla flimkien mal-Prim Ministru x'isir, x'jingħad, meta jingħad u x'jintwera fuq it-televiżjoni tal-Istat li hemm ħalsa mill-fondi tal- Il-Partit Nazzjonalista għadu bla rappresentant fil-PA. Għala. Għalix aħna ma ridniex bl-ebda mod illi nkunu parteċipi f'dak li qed jiġri fil-PA. Il-PA mhix qed taħdem kif suppost. Il-PA għandha bżonn li kollha direzzjoni aħjar, għandha bżonn li naraw li nagħtu każ tassew. Meta inti għandek. Mhux għax ħaġa, jekk għandkom problema biex xandir, rappreżentant hemm għadu. Ma għalifej, dam il-differenza. Għalix medinti għandek il-planning authority, għandek permessi li għedin jiġu u din il-planning authority u s-sir deċizjoni. U l-għandek persona wahda, dik il-persona ma tistax tbiddel dik il-deċizjoni, għedha f-minoranza assoluta. U għallura, that is the fate of the opposition. Fil-broadcasting authority differenti, mandekx deċizjonijiet ta' permessi ta' terzi, u għallura ma rridux nkunu parteċipi f'dak li għaddej fil-planning authority fejn min għandu l-flus jibqa' għaddej gas down u għallura persuni oħra mbagħad jibqgħu jingħataw hard time. Kom, imma l-kritiċi jgħidlek komda din, jiġifieri. Għaxej. Komda li kieku jgħaddu l-affarijiet u intom m'hemmx affarijiet jiġġossi. Ma naqbilx miegħek, aħna anzi qegħdin nagħmlu kritika b'saħħitha pubblika jekk inti tħares lej pereżempju dak li għamilna Marsa Skala. M'aħniex qegħdin fuq il-Board tal-Planning Authority imma għamilna kritika b'saħħitha, kellimna morna anke Marsa Skala. Kienx m'hemmx permess vot fuq permess għadnu. Sa issa allura ħafna qabel diġà bdejna bix-xogħol tagħna politiku, bdejna ħafna qabel bil-pressure li aħna jidrilna li kellna nagħmlu fuq Marsa Skala, x ma jistax ikun li Marsa Skala ikollok il-baħar, ikollok il-bajja fejn jgħumu n-nies li tittieħed biex ikun hemm numru ta' nies li għandhom jottijiet li jgawdu ħalli jkun hemm xi ħadd li jipparkja li jgħod taħt id-dar tiegħu. Land reclamation? Ma neskrudix, kif diġà qed anke pubblikament, irridu noqogħdu attenti anke hawnhekk, b'mod matur. Bla dubju, kull ħaġa li tagħmel jista' jkollha impatt negattiv. Mela, li jinnuża l-karozza fil-għodu qed inħammex l-ambjent. Yes. Però għandi għażla. Id-dinja moderna għandha għażla. U allura llum wasalna biex għax nifhmu li l-karozza ma nistgħux ma nużawhiex. Qegħdin permezz tat-teknoloġija li tavvanza, qegħdin naraw modi differenti kif nibqgħu nużaw il-karozza, però tkun taħdem bil-elettriku jew bil-hydrogen biex inħamġu inqas. Għaliex qed nirrikonoxxu li dik tagħmel ħsara. Però it-trap li joħroġ mir-roti meta dawn ikun qegħdin jinħarqu fuq it-triq regolarment, għax kif taf inti hemmhekk għandek il-friction, dak ir-residju xorta qed jaqa' fit-toroq, xorta qed tir fit-triq fl-arja u xorta jagħmel ħsara lill-pulmuni tan-nies. Anke hemmhekk irridu nindirizzaw, mela x'qed ngħidlek, qed ngħidlek li inti għandek dejjem. Kull ma tagħmel jista' jkollu impatt negattiv. Dak l-impatt trid kemm jista' jkun tnaqsu jew tipprova teliminah. Fil-każ tal-land reclamation, bla dubju tagħmilha fejn tagħmilha f'dal pajjiż se jkollok impatt. Mela rridu nagħmlu verament studji bis-serjetà biex insibu post fejn jgħidu hawnhekk għandna l-inqas impatt. Impatt żero ma jista' jkollok qatt. Ma nibqgħux nitqgħu bin-nies, praħ jkollok l-inqas impatt. Imma mbagħad inti minn dak li ħadd tagħmel hemm, se jgwadanja l-pajjiż, se jgwadanja l-poplu. Se nkun qegħdin anke nużaw probabbilment anke il-kostruzzjoni, il-fdalijiet tal-kostruzzjoni illi ma nistgħux nerġgħu nużaw. Se jkollok l-opportunità li tuża dik l-art li inti qed toħloq għal skopijiet oħrajn li jiena anke għandi ħsibijiet imma li issa ma nixtieqx ngħid. Spekulattivi. Mhux spekulattivi. Mhux spekulattivi. Spekulattivi. Ħanqbad lek waħda fuq il-grey listing. Inti qatt li almenu fil-bidu qatt li fit-tliet xhur li sajn jum il-PN joħroġ minn il-grey list. Ma għadek x'tgħid daqshekk? Għadek tgħid u għadek temmina. Ġifieri għalhekk qed tgħid fil-bidu le, hija qed nemmina, ħanilek għalfejn qed nemmina. Għaliex fil-ħajja
U għallura jinti zgur għandek bżied esperienza biex anka fimta din kif jifmu għaw fimta jina. Meta kont għed nikber u anka dejt nibdin familjati għaj. Fil-ħajja, il-kredibilità hija importanti ħafna. Jekk inti tmur tixtri mingħand ħanut u ssir taf dak il-ħanut ikollu l-ħmiġ, ma tkunx taxed tixtri. Ġek, sakemm ma jkunx hemm xi bidla fil-management u jgħidulek il-livera sar tajjeb, eċetera. Għaliex tilef. Allura partit li ma jħallas it-taxxa. Partit, mhux veru xejn, partit nazzjonista qed iħallas it-taxxa. Bil-payment. Partit nazzjonista għandu payment. Yes, fair. Kif għandhom payment plan? Ħafna persuni mhux biss negozjanti immanka professjonisti, manka wkoll ħaddiema li jista' jkun kellhom diffikultajiet fil-lanz tat-taxxa. Li importanti huwa li l-commitments tagħna qegħdin nilħquhom, però din hija l-kredibilità li rridu nagħtu lura anke lil dan il-pajjiż. Naħseb u anke nemmen li anke kif ġara fil-passat, fil-1987, fejn mal-bidla fil-gvern għaliex il-komunità internazzjonali femet li issa l-poplu Malti jagħmel għażla ċara u għażel il-Partit Nazzjonalista, dakinhar kien hemm ukoll mod ġdid kif dew ħarsu lejn Malta. Jiena ċert li jekk dan il-pajjiż, jekk dan il-poplu jagħżel il-Partit Nazzjonista, kun qegħdin imgħaddu dan il-messaġġ ċar imbarr. Jekk illum kull min qiegħed imbarr jew xi nies li qegħdin imbarr jew xi politiċi jew l-FATF qegħdin ħarsu lejn Malta jgħidu ma dal-poplu spiċċut imma dal-poplu huwa korrott. Il-fatt li dal-poplu jagħżel bidla qed jibgħat messaġġ li mhux veru huwa korrott. Jien nemmen li mhux veru dan il-pajjiż huwa daqshekk ħażin daqskemm qed. L-FATF għamlet ċara ta' tliet raġunijiet. Tliet chapters biex nistgħu ngħidu li Malta għandha bżonn tirranġa biex toħroġ minn fuq il-grey list. Bidla fil-gvern jew bidla fil-partit ma kienx waħda minn dawk it-tlieta. Imma hija l-iktar waħda li tista' tagħti lill-FATF iċ-ċertezza li dawk it-tibdiliet se jsiru. Li ġara li ġara. Però sakemm isiru mhux se naħa x'naħu. Qalet l-FATF. L-FATF qalet, isma', aħna nafu li għamiltu ħafna tibdiliet fil-liġi. Fil-fatt għaddejtu il-manival sewwa il-manival test għaddejtu minnu, mortu tajjeb. Imma minkejja li biddiltu l-liġijiet mhux qed nemmnukom illi kapaċi twettquhom dawn l-affarijiet li hemm fil-liġijiet, u allura għalhekk gvern nazzjonalista għaliex aħna ma għandna ebda rabtiet la ma' politiċi u laqas ma' persuni li sfortunatament ħakmu il-Partit Laburista biex wettqu ir-roadmap tagħhom illi kienet roadmap għal miljuni fil-bit tagħhom. In-sens ta' konsensus bejn il-ġewġ partiti l-iżvilupp irid jibqa' dejj u jibqa' dejja tiegħek. Tinkwitani ħafna meta tagħmel dik id-domanda b'dak il-mod, mhux li tagħmel id-domanda imma li tgħid li l-politiċi jidhru ma jridu jmissu xejn u Klajt Karwana qisu huwa l-unika persuna li tkellem dwar il-Prim Ministru mill-ewwel ta' meta sena sħiħa. Jien ili sena sħiħa ngħid li dan il-pajjiż ma jistax jibqa' ser kif inhu. U tkellimt fuq żvilupp bla rażal. Tkellimt fuq abbużi li qegħdin isiru kull fejn isir żvilupp. Kif ħawa? Jiġifieri jien qed ngħix ġodari u jkun hemm min qed jiżviluppa fuqi li ma jsegwix ir-regolamenti. Li jagħmel li jrid, li jpoġġi l-krejn kemm irid x'in irid u fejn irid quddiemi. Jiena rridu jiżviluppa, però jiena rrid ngħix ukoll. Jiena rrid ngħix ukoll. Imma dik hija parti importanti. Li ma jsegwix ir-regolamenti, imma li tellali sulari u jdallam li d-dar. Li l-ma jistax nuża solar panels għax jistax daqqa waħda spiċċajt fid-del, dik hija problema wkoll. Dik hija problema wkoll u affarijiet huma sitwazzjonijiet li tkellimt anke fuqhom pubblikament u ċar. Illi dawk id-drittijiet li diġà jeżistulhom ma nistgħux immissuhom. Ilala. Għax ma nistgħux aħna. Għandek pari legali. Ma nistgħux aħna neżżu sistema fejn għandek persuni illi jew qed jippjanaw li jagħmlu żvilupp fid-dar tagħhom għaliex xtaqgħu jagħmlu ma għamlux minħabba fejn għaf jien qed jistennew it-tifla tiżewweġ, jew qed jistennew it-tifel jikber. Imma l-ħajja mhux hekk. L-affarijiet li jinbidlu fil-ħajja inti ma tistax, inti tirreverti lura xi ħaġa li xi ħadd ikun diġà ibtipjana li jagħmel. Il-lokal pjazz ġieli jinbidlu. Ma tistax inti jkollok il xi ħadd li xtara proprjetà sewwa moħħu mistrih li se jkun jista' jtella solar jew tnej jew tlieta u ma f'daqgħa waħda tieħodlu dak dik il-possibilità li jiżviluppa. Jien naħseb għax jina jidirli li anke hemmhekk hemm inġustizzja soċjali. Ma għalhekk importanti r-regoli. Għalhekk importanti r-regoli. Għalhekk importanti li nimxu mar-regoli. Għalhekk importanti li dak li għandu jsir fil-kostruzzjoni jsir sew. Għalhekk importanti li jiġifieri jekk ir-regoli materjali jgħidu nibqgħu magħhom. Le, r-regoli rridu nbidlu.
Ir-regol rridu nirranġawhom u rridu mbagħad nafforzawhom. Irridu naraw li f'dan il-pajjiż int li m'intix qed tiżviluppa tiġi trattat daqs il-persuna l-oħra li tixtieq tiżviluppa għaliex ħadd m'għandu jaffeċ fuq id-drittijiet ta' ħadd. Ma jiġifieri jiena jekk għandi dar ġis-sulari dar normali u taħdejja fuq ġil-kull naħa jiddeċidu jtellgħu blokk appartamenti. My choice, my option is li ntella blokk appartamenti. Le, le, your option is tibqa kif inti. Ma jfissiex li jint bil-forsi tiżviluppa, għandek id-dritt għawd id-dar, ma nabiex miegħek għax fidlam jew mhux fidlam, ma jekk diġà f'dik it-triq sar żvilupp. Ma jidhirlekx li mbagħad għandek l-estetika wkoll jew nħarsu lej l-estetika u din hija xi ħaġa lili wkoll nitkellem fuqha. Li dan il-pajjiż anke dak li niżviluppaw. Irridu niżviluppaw b'mod illi kollu estetika sabiha u estetika tajba għaliex l-ambjent tagħna. Ta' kull tip rurali imma wkoll urban u personali rridu li jkun ambjent li inti tgħix fih b'mod tajjeb għax il-kwalità tal-ħajja hija importanti ħafna. Ġifi bħalma l-rationalization ta' 2006 hija f'moħħok hija fixed issa saret anke l-bidliet ta' 2015 huma fixed u saru u għandhom jibqgħu hekk. Il-bidliet ta' 2015 tittara l-interpretazzjoni tagħhom. U allura iva l-interpretazzjoni wieħed jista' dejjem jħares liha, però żgur mhux se nħalli il ħadd li llum għandu l-opportunità illi javvanza li jagħti proprjetà li jibni proprjetà lit-tfal tiegħu. Li jkun jista' anke itejjeb il-qagħda ekonomika tiegħu ma rridx illi nieħu dak minn idejn dawk il-persuni. Spiega li daqsxej di ta' ġiex terzi tal-Odiżet, għax ma kienx ċara, l-ewwel inti qed li kull deċiżjoni inizjalment qed li kull deċiżjoni Odiżet tittaddim il-Parlament, imbagħad jisam bidlet daqsxej. Laqxej, jista' jkun ma spjegajniex tajjeb mill-ewwel. Jiena ma mgħidherlekx li huwa impossibbli li kull deċiżjoni tgħaddiem il-Parlament. Speċjalment għax il-Parlament mhuwiex esperti fuq il-Parlament. Allura ejjew nagħtu l-benefiċċju tad-dubju anke meta jkun hemm policy li mhix ċara. L-assurd żgur mhux se nissuġġeru. Aħna kull ma nagħmlu, kull ma ngħidu jkun studjat u jkun anke konsidra diversi xenarji u jkun anke costed. U allura f'din is-sitwazzjoni meta qed ngħidu illi meta jkun hemm żvilupp sostanzjali ta' art illi sal-lum ma tistax ġi żviluppata, jien irrid illi ngħaddiha mill-Parlament għaliex ma rridx li jkun hemm politiċi jew partit illi b'xi mod bi ħbiberija ma' xi ħadd iħallu lil dan ix-xi ħadd jieħu f'idejh dak li huwa tal-Martin u l-Awġin kollha. Qed li l-proposti jkunu costed. Però l-costing sa' ħafna mill-proposti għadhom ma ħarġux qed iżommhom fil-komma jew. Le. Fejn kien hemm anke proposti ċari li kien hemm bżonn ngħidu, pereżempju, l-40 miljun anke tal-font li aħna rridu li konna kull sena għall-importaturi, ma mhux għall-importaturi qed nitkellem kull min qed jimporta f'dar pajjiż, ħalli nkunu ċari, ħalli anke l-messaġġ joħroġ ċar. Aħna qegħdin ngħidu għax fiha skop dik il-proposta, aħna qegħdin ngħidu li jekk inti timporta materja prima, biex dik il-materja prima inti tuża tħaddimha tajjeb timmanifattura biex imbagħad tiġi tesportaha, int għandek noqqasijiet, għandek diffikultajiet, għandek iktar minn noqqasijiet, għandek limitazzjonijiet. Għaliex qed tgħix, qed taħdem, qed tiżviluppa, qed toħloq attività ekonomika u kummerċjali ġo pajjiż li hu maqtugħ mill-mainland għax għandu l-baħar. Mill inti għandek drobek doppju biex timporta dak il-materja prima u biex tesporta il-prodott finali tiegħek. U allura jekk verament irridu parti minn Unjoni Ewropea, parti minn suq Ewropew liberu li kulħadd jista' jikkompeti, irridu dan l-iżbilanċ aħna kemm jista' jkun nillivellaw. U mhux ħanamluh biss, l-intenzjonijiet tagħna mhux ħanamluh biss li jkunu fondi bil-fors nazzjonali, manka fondi Ewropej għaliex l-Ewropa rridha tifhem li aħna għandna diffikultajiet partikolari minħabba l-qagħda ġeografika mħabba li aħna gżira. Ġejja lezzjoni, ma nafux eżatt meta ma ġejja lezzjoni, biex kif għedna fil-bidu, is-sondaġġi li huma kif tgħid inti ritratt ma jurux stampa sabiħa għall-Partit Nazzjonalista bħalissa, jekk terġa' titlef l-istess ammont li tilef il-Partit Nazzjonalista fi 2017. Mbagħad xiġri? Jien naħseb illi d-domanda kemm nirrispetta, ma tistax tibqa' dejjem tkun jekk qed titlef. Aħna qed nagħmlu llum. Jien qed naħdem mhux biex nirbaħ, jien qed naħdem biex jirbaħ dan il-pajjiż. Jien qed naħdem biex nerġa' nagħti lura l-kredibilità li għandu bżonn dan il-pajjiż. Jien qed naħdem biex inkompli s-saħħa lill-Partit Nazzjonista. Jien qed naħdem biex kull min qiegħed
dan il-pajjiż jixtar jekk jagħżilx partit jew ieħor, jekk jagħżilx prim ministru jew ieħor, jifhem li dan huwa l-mument li jagħżel politiċi serju maturi li jippjanaw, politiċi li ma jibżawx jieħdu deċiżjonijiet, politiċi li jridu li jinqataw minn kull irbit ta' ftit persuni li f'dan il-pajjiż sfortunatament għal xejn ta' snin ikkontrollaw lill-politiċi u lill-pajjiż. Il-Malti però jgħid aħseb fil-ħażin għall-ittajjeb ma joqgħos. Jiġifieri tajt li klim sabiħ, pero għattit taħseb fil-ħazin, la? Bla dubju naħseb fil-ħazin, pero ma nikkondizjonax ruħi minn kull għada prezenti jina dejjem fil-ħajati għaj. Kull challenge għamiltu opportunità, dejjem ħarist il-qoddim, dejjem rajt kif nagħmel aħjar il-futur tiegħi f'dan il-każ il-futur tal-Partit Nazzjonista u l-futur tal-pajjiż. Bernard Grech, grazie.